Dik tal-ħadd kienet ċelebrazzjoni ta' dak kollu li għamilna Maltin, l-arti u l-kultura li huma simbolu tal-identità tagħna. Waqt il-laqgħa li tmexxiet mill-preżentaturi John Bandi u Mariella Pisani Bencini kienu bosta l-artisti u professjonisti li qasmu l-ħsibijiet tagħhom dwar dan is-settur tant importanti. Anthony Bezzina, direttur tat-teatru fi Masquerade Malta, fakkar fil-ħidma tal-passat u enfasizza l-bżonn ta' kontinwità u appoġġ ġust mill-gvern, speċjalment lejn l-operaturi privati li kabru l-interess fil-kultura. Sean Kurmi minn Buffalo & Co. spjega l-isfidi finanzjari fil-qasam tal-karnival u sostna li hemm bżonn fondi adegwati biex il-karnival jibqa' ħaj u jikber. Maria Gallia, president tal-MIA, tenniet l-importanza li l-artisti jiġu rikonoxxuti bħala professjonisti u qalet li hemm bżonn investiment fit-tfal u l-udjenza biex jissaħħu l-opportunitajiet artistiċi. Angel Gallia, għallima tal-arti u l-mużika, saħqet fuq il-ħtieġa li s-soċjetà tifhem u tapprezza l-valur tal-arti u tal-wirt storiku waqt li rikonoxxiet is-sfidi li jaffaċċjaw l-artisti, inkluż il-kompetizzjoni u n-nuqqas ta' spazji. Godfrey Farrugia, president tal-Għaqda Piroteknika, deskriva l-festa bħala espressjoni ċentrali tal-kultura Maltija u enfasizza li l-piroteknika għandha tkun rikonoxxuta bħala forma ta' arti. Konrad Nilgat, esploratur u attivist, wissa dwar is-sagrifiċċji fil-wirt kulturali u appella l-gvern li jħares lejn il-kultura b'perspettiva mhux kummerċjali u għal aktar edukazzjoni u promozzjoni kulturali f'Malta. Finalment, Prof. Sluila Gana enfasizza l-ħtieġa li terġa' tinħoloq viżjoni ġdida għall-arti f'Malta, inkluż finanzjarjament anqas burokratika, inklużjoni bbażata fuq il-mertu u rabta bejn il-kultura u s-saħħa biex jissaħħu l-istrutturi li jappoġġjaw l-iżvilupp artistiku fit-tul.